Bħallum 30 sena seħħet waħda mill-ar disgrazzi tal-ajru meta ajruplan tal-linja tal-ajru Pan Am sploda fuq il-belt Skoċċiża ta' Lockerbie. Fl-esplużjoni inqatlu 189 passiġġier u magħhom 11 il-ruħ fl-art. Abdelbased Al-Megrahi, wieħed miż-żewġ Libjani suspettati li poġġew il-bomba fuq l-ajruplan, ġie kundannat omru l-ħabs. L-ieħor Alamin Khalifa Fima ma nstabx ħati f'ġuri storiku li sar fl-Olanda taħt il-liġi Skoċċiża u li ħaxejn anqas minn 8 xhur. L-ajruplan iġġarraf ftit wara li telaq minn Heathrow f'Londra għal New York. Il-każ għandu rabta ma' Malta għax il-Libjani kienu jaħdmu ma' linja tal-ajru Libjana fl-ajruport. Jingħad li l-bagalja bil-bomba telqet minn Malta għal Frankfurt u hawn tabbit fuq l-ajruplan tal-Pan Am li fost il-passiġġieri kien hemm 189 Amerikan. Il-bomba kienet f'radio kasett. Ħwejjeġ li kienu fil-bagalja allegatament inxtraw minn ħanut f'Taslima. Iż-żewġ Libjani dejjem ċaħdu l-akkużi u baqgħu jisħqu li kienu innoċenti. Fl-2003 l-eks mexxej Libjan Muammar Gaddafi qabel li ħallas $2.7 biljun Amerikan lill-qraba tal-vittmi li nqatlu fl-isplużjoni. Dan wassal biex l-Istati Uniti reġgħet bdiet ir-rabtiet diplomatiċi mal-Libja wara 24 sena. 3 snin wara, kummissjoni fil-Qorti Kriminali Skoċċiża iddeċidiet li Al-Megrahi seta' jappella mid-deċiżjoni. F'Ottubru tal-2008, Megrahi instab li kellu kanċer terminali. Sena wara huwa nħeles mill-ħabs għal raġunijiet umanitarji. Al-Megrahi miet f'Mejju tal-2012. F'Ottubru ta' 3 snin ilu, l-uffiċjali Skoċċiżi ħabbru li żewġ Libjani oħra ġew identifikati bħala suspettati fl-isplużjoni tal-Pan Am. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.